Insellmilkom u nilqakom għal episodju ieħor ta' Witch in Witch fejn kull ġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu xogħolhom. Illum imiss l-awtur ta' Next li huwa Mark Camilleri. Camilleri huwa gradwat fl-istorja bil-Baċellerat tal-Edukazzjoni mill-Università ta' Malta. U ilu jgħallem għal dawn l-aħħar 18-il sena fejn fil-preżent huwa assistent kap ta' skola fi skola primarja tal-Istat. Kiteb bosta romanzi u novelli polizjeski. Ma ngħaddu issa għal qari tas-silta. L-Epifanija ġabet magħha minflok faham taħt l-imħadet temp b'intenzjonijiet imċajpra għal futur qarib. Ir-riħi venvenu jissara matwi imsakra sew, qisu jrid jaqlaħħom iċ-ċaċċis sabiex juri snienu, u sħabt il griż donnu bil-vistu għalli ġej taw palata lil buri ta' Rudolf Cini. Għax kien diġà għamilha fatta li jekk kifet lilha terġa' taqbad ix-xita li ma kienx waqfet tista' tgħid il-lejl kollu, kien ħajasal ix-xogħol dik is-siegħa tard. Iżda iżjed minn hekk għajla kellu qabti tiqum minn qalb il-frix taħt dawk is-saffi ta' kutri sabiex iwettaq dmiru ta' sit responsabbli f'dak it-temp skifuż. Għaxu biss kien baqa' jieħu l-intrigu li joħroġ lil semi ta' kuljum, xemx u xita. L-iżveljarin infurmah b'ċertu sadiżmu illi kienu għadhom kemm saru is-sitta neqsin kwart. Kien jonqsu biss siegħa biex ma jibilgħux fit-traffiku. Għalmenu llum it-tfal m'għandhomx skola. Qal li l-ksieħ ixoqlu l-qarquċit ta' widneħ kif feċ mill-bib qalbaħ ta' barra. Rudolf Cini u jipprova jlaħħaq mal-pass maġġel ta' Semi, mexa qalb l-istess nofs tużana uċċuħ li bħalu kienu mbuttati mir-rutina kważi reliġjuża sabiex iterqu t-toroq ta' Santa Venera f'dak it-temp u f'dak id-dlam. Il-German Shepherd ukoll kien tallem ir-rotta tal-passiġġata bajneħ magħluqa, fejn jolli siqu mal-istess kantuniera, fejn jaqaf ixammem u fejn le. F'kemm trott salib kienu ġa lestew nofsa. Min triq Karini ġibet fuq il-lemin fejn it-triq kienet tagħti ġieħ lil qassis poeta Ħamrunis u kien lil ringiela garaxxiet imħarsa minn binjiet għadhom imkeffna fid-dlam. Semi, 5 snin magħluqa u kelb żvel tal-aħħar, donnu ntebaħ li sidu kien mitluf ftil jaħsibijiet. Għaliex is-soltu malli kienu jaslu quddiem il-garax żdingat kien minnu fih iħollu ċinga sabiex ħallih jiżwaga ftit. Newwaħ tnejna l-attenzjoni. Iżda Rudolf Cini kien għadu xxukkjat bil-ħsarat strutturali li ġarrab il-garax matul il-lejl. Wieħed mill-ħitan tal-briks kien nofsu mġarraf u fil-bqija kien hemm konsenturi tal-biża'. Semmi kien għadu jistenna fuq ix-xwiek. Cini ħares lejn l-arloġġ. Ma kellux triq oħra. Mill-but tal-ġakketta ħoxna ħareġ il-ballun tat-tennis ħadrani u għadda bulu qalb ir-riħa taqsam ta' ħara u l-muntzelli midmuwa taż-żibel. Semmi ħara pal waraħ. Good lad, Sammy boy. Cini daħal jistken mill-irxix. Beda jtella u jnizzel jibaċ messaġġ lill-imgħallem sabiex jafżaħ li kien hemm ċans kbir li ma jasalx fil-ħin. Ajla ntebaħ li Semi kien waqaf qudiemu jferfer dembu biex juri kemm tassew kien good boy. Iżda Cini ma damx manduna b'xokk akbar minn dak ta' qablu li l-kelb mhux il-ballun aħdar kellu fħalqu. U issa wasal il-mument li niltaqgħu ma' Mark Camilleri li qiegħed hawnhekk. Kif inti Mark? Grazzi l-istudina. Grazzi, inti tal-li aċċettajta. Nibdew bl-ewwel mistoqsija. Mark, il-ġeneru tal-letteratura li tikteb inti, id-detective novel, mhux ġeneru komuni fost il-kittieba Maltin li jiktbu letteratura fittizja. Letteratura investigattiva dwar qtil, prostituzzjoni, anke ta' natura spekulattiva. Hija komuni iżda mhux fil-ġeneru fittizju. Minnaħa l-oħra, m'hemmx dubju li l-ġeneru huwa popolari mal-qarrejja Maltin daqskemm hu popolari ma' qarrejja minn pajjiżi oħra. Agatha Christie, George Simenon, Edgar Allan Poe u bla dubju Arthur Conan Doyle huma ismijiet familjari ħafna ma' qarrejja Maltin. Kif tispjega dan il-paradoss? Forsi għax huwa diffiċli tpoġġi xenarju ta' misteru kriminali f'kuntest Malti, jew huwa każ ta' tradizzjoni letterarja li l-Maltin jaqraw iżda ma jiktbux letteratura ta' dan it-tip. Mistoqsija interessanti ħafna. Jien naħseb hija kwistjoni ta' żewġ affarijiet. Jiġifieri għandna tradizzjoni letterarja nieqsa ħafna. Minn dak meta tikkonsidra illi il-predeċessuri tiegħi huma bistejn dal-aħħar 70 sena, 80 sena, jiġifieri nitkellmu fuq Iva Muscat Soppardi, illi kiteb 3 kotba fi spazju ta' xi 15-il sena kien sew bejn it-38 u l-bidu ta' ħamsinijiet, u kellek warajhom mbagħad il-Mibki Pawlu Xiereb li kien il-Aġent President ta' Malta li kiteb 3 kotba wkoll marbuta ma' detective fi żmien xi spazju ta' 3-4 snin, u mbagħad minn dak iż-żmien law kellna romanz polizzjesk komiku wieħed, impija ma kienx hemm iktar.
Jiġifieri qabel ma ħriġt l-ewwel novella tiegħi hemm vakum ta' madwar kważi 20 sena. Ja paradoss. Meta tikkonsidra kemm jikkonsmaw kodba romanzi polizzeski bl-Ingliż u b'lingwi oħra il-Maltin. Forsi għaliex imdorrijin naqraw b'rakkonti kriminali fil-ġurnali għalhom ħassejni xi ħtieġa li forsi jinkiteb. Ja xi ħaġa li onestament anke mill-lat akademiku ja xi ħaġa nixtieq li nidħol fiha quddiem għaliex għalinki għalijaw misteru fih nifsu. Għaliex ovvjament aħna għandna tradizzjoni ta' storja kriminali anke qabel ma' pajjiżi Ewropej oħra. Jekk niftakar qabel per capita pereżempju aħna mal-Iżlanda pereżempju għandna narata ta' delitti fis-sena li ħafna ogħla minn tagħhom. Mentri huma ovvjament għandhom tradizzjoni letterarja ta' romanzi polizzeski li hija ferm aqwa minn tagħna. Allura hemmhekk joħroġ iktar fiċ-ċar il-paradoss li konna qed insemmu. Jista' jkun il-fatt illi l-ingitaw l-espressjoni ħna jgħidu the devil is in the details, right? Allura għal-forzi dak li jkun jipprova jidħol dan il-ġeneru saba forsi diffiċli għaliex ovvjament tinkludi ħafna xogħol li tisir qabel tibda l-kitba vera propri. Dan jekk tibda jikteb ktib nista' nagħmel riċerka, ħan nikteb rakkont fittizju, ma mhux se nidħol fir-riċerka illi xi kultant ikun nidħol jien li tagħmel ħafna konsultazzjoni ma' nies differenti. Jekk ikun se jkun jagħta qalbu wkoll. Nista' jkun. Grazzi issa. Kemm sibta diffiċli jew faċli toħloq ix-xenarju u l-karattri tal-istejjer tiegħek? Dment li l-mudell ta' dan it-tip ta' letteratura huwa kważi esklużivament barrani kif konna qed ngħidu fil-fatt. Minn dak il-lat, ironikament naħseb hija waħda għalija l-kitba hija fażijiet differenti. Il-fażi tar-riċerka qabel hija sabiħa tas il-fażi tal-kitba fiha nifsha. U nispjegalek ara. Waħda mill-affarijiet li nagħmel jiena, apparti ovvjament nikkonsulta jew permezz tal-emails, jew permezz ta' telefonati, jew permezz ta' intervisti wiċċ in wiċċ ma' pulizija, tobba, forensiċi, eċċetera. Kwalunkwe espert. Għax jekk tikteb fuq dal-affarijiet tkun tagħti l-impressjoni li inti espert, għal-volja min espert ebda qasam dal-każ. Hija wkoll il-fatt li inti tmur fuq il-post. Dija deċiżjoni inti tieħu fil-bidunett qabel tibda jikteb, kwalunkwe romanz, anke serje, li inti ddeċiedi jekk inti tagħmlu f'setting xenarju fittizju, jekk tagħmlu f'xenarju jeżisti veru. Staj tagħmlu f'xenarju fittizju u tevita kwalunkwe problema nista' ara. Imma jien rrid li n-nies jistgħu jempatizzaw jirrelataw mal-kitba jekk ikun f'post li huma jafu. Kelli diversi drabi nies illi qalu isma' jien nista' noħroġ nittaw mill-gallerija u nara triq eżatt fejn għamilt jiġi dak id-delitt. Jew jien mmur nixxi minn hemm jew jien ngħaddi minn hemm. Dik allura din nies iktar qed ikun jistgħu jitlu fl-istorja. Waħda mill-affarijiet li nagħmel hija li mmur fuq il-post u niġbed diversi angolaturi, eċċetera, jekk triq hux one way għall-argument, jekk dik triq hux diżabitata, eċċetera, eċċetera. U għalija jiena anke karattri mhijiex daqshekk diffiċli għaliex jien ħobb nistudja ħafna nies, jekk jgħaddi persuna isma' ngħidha dan interessanti, naf għandu mod kif jimxi. Għandu mod kif jitkellem, għandu mod kif ixejjer idejh biex jitkellem. Dak huma kollha jisom character study kif jiena mbagħad jgħinuni biex nattwa dak li nixtieq ikolli f'moħħi. Ma nsibx daqshekk diffiċli. Ovvjament li għandek żvantaġġ hija li hija Malta, għandek iċ-ċaqan, tittevita repetizzjoni. Għardam, m'għandniex xi mijiet tabliet minn fejn tażel, jien nipprova kemm jista' jkun invalida xejn xi kellha dejjem l-istess postijiet, eċċetera. Anki nies tal-pożittivizmu da qabad magħna, tipo argument ħan. Il-post li definitivament indaħħal dejjem, pratikament. Ovvjament barra l-belt u l-Furjana maħabba d-depo u l-belt ta' l-belt kapitali, jew wara ħal-Twelidi u dak jidħol dejjem. Issa taf iddaħlu b'mod minuri, ġa x-xena, taf iddaħlu ferm iktar. Ovvjament barra taslima u fejn jgħix l-ispettur Gallo, jviri dak forsi li jitlu. Ma ma nsibx ġasib diffiċli biex nikteb u noħloq.
B'kuntrast ma' karattri klassiċi ta' detectives bħal Poirot, Colombo, Sherlock Holmes u ħafna oħrajn, l-Ispettur Gallo m'għandux xi talenti enormi. Huwa personaġġ pjuttost normali għalkemm personalità u sfond personali komplessi ħafna. F'dan is-sens joqrob aktar lejn id-detectives tal-kittiba moderni mill-Iskandinavja, tipo l-Ispettur Conrad Sayer ta' Karen Fossum jew l-Ispettur Erlendur ta' Arlandur Indridason. Tara tendenza moderna tal-ġeneru din? Jekk tara minn fejn telaq il-crime noir, li minn żmien Poirot, minn żmien Sherlock Holmes, minn żmien dak id-detectives kollha, għas-sittinijiet, meta tfaċċaw l-awturi Svediżi, l-Amerikani, eccetera, kien hemm shift bidla qawwija fil-mod ta' ħsieb. Ma baqgħetx iktar din ix-xena fejn għandek setting ta' delit li se ġadar u inti tipprova ssib minn hemmhekk. Aħna morna iktar dak ngħidu crime procedural. Jiġifieri iktar jixbaħ il-proċedura eżatt kif issir investigazzjoni ta' pulizija. Fejn għandek ukoll rabta kbira ma' xi fis-soċjetà in ġenerali illi id-delitti huma frott riżultat tat-tibdil li qed isir fis-soċjetà. Ovvjament konsegwenza tek ma baqax il-pulizija, dak-karatta pulizija li huwa ġenju li jsolvi kollox bl-intuition, eċetera. Anki il-kunċett ta' intuition beda jinbidel. L-intuition iktar xi ħaġa li kienet iħoss fil-gatt tiegħu il-pulizija, iktar milli xi ħaġa ġenjali li ovvjament mhux qed nek il-merta Sherlock Holmes, ovvjament huwa il-muntanja tal-polizjesk, imma mbagħad ovvjament din hemm xi iktar fejn l-aħna qed nitkellmu fuq polizjesk li huwa frott is-soċjetà, allura anki karattri huma frott dak li qed jiġi fis-soċjetà. Ma baqax ikollna iktar pulizija li huma pratikament jisom perfetti. Sar għandek pulizija mġarba minn dak kollu li jgħaddu minnhom personali. Issa ovvjament fis-sistemi Skandinavi l-Ingliżi ukoll il-Brittaniċi bdew iresqu lejn il-pulizija li jimxu iktar fuq xogħol hard work u sagrifiċċju u li inti tiġri wara kull traċċa li jista' jkollok possibbli, wara kull lead li jista' jkollok. Fil-mistoqsija tiegħek semmejt żewġ awturi Skandinavi, Karen Fossum u Indridason, Żlandiż. Ironikament Indridason huwa l-ewwel awtur Skandinavu li qrajt. Għandi ħafna awturi oħra Skandinavi rajt jiġifieri Norveġiżi, hemm John Esbo, hemm Henning Mankell li huwa Svediż ukoll. Hemm ukoll bħalissa Jussi Adler Olsen l-istess huwa Skandinavu, ovvjament għandi Renke li għandi ukoll li huwa Skoċċiż, dawk kollha bil-forsi jinfluwenzawk. Jinfluwenzawk għaliex aħna bħala persuni wasalna fejn wasalna frott l-esperjenzi li għaddejna minnu fil-ħajja. Issa ovvjament inti bħala arre u kittieb tittaqra ħafna. Ħadd minnha mhu oriġinali 100%. Bil-forsi inti taxxob u tassorbi. Jiena ma xtaqx bl-ebda mod u bl-ebda manjera nagħmel il-Gallo jisu xi Superman. Huwa persuna normali, għandu ħajja mqalba, ħajja personali, għandu vizzi bħal m'għandu forsi ħadd ieħor, għandu vizzi ieħor, għandu alkoħoliżmu, jiġifieri. Il-fatt huwa li l-vantaġġ li għandu jkun jista' jimpatizza mal-vittmi. U bniedem illi jħobb jaħdem waħdu ħafna, għavolja ironikament mhix tim. Huwa pjuttost asoċjali, jkun tikkonsidra kollox. Però mbagħad ovvjament għandu l-fatt illi jipprova jsegwi kull prova li jista' jkun hemm. M'hemmx ġenjalità bil-biċa xogħol. U dik inħoss illi n-nies il-qarra qed jaqraw qed jirrealizzaw illi Gallo huwa persuna bħalhom. M'hemmx supereroj. M'hemmx il-bniedem li fl-aħħar mument jidħol jisalva x-xena kollha. Anzi fil-fatt fil-verità bil-magħlub. Aħna ħafna mid-drabi nagħmlu affarijiet konsegwenza kważi dejjem pa start l-affarijiet. U dak kien iskop tiegħi li segwej dik il-linja wkoll. Tajjeb. Issa, għandna hemm tendenza fil-pajjiż li każijiet taqtil ta' nies b'assoċjazzjoni mafjuża jiġu injorati kemm il-pubbliku kif ukoll forsi mill-pulizija. Il-mentalità ta' ħallihom jinqatlu bejniethom. Bħala kittib ta' stejjer li jinvolvu dawn it-tip ta' qtil. X'inhi l-fema tiegħek dwar dan? Kemm hi perikoluża li niddistingwi fl-importanza ta' investigazzjoni l-qtil ta' mafjuż mill-qtil ta' ċittadin normali?
għalfejn ġibna l-FBI biex jinvestigaw il-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia u nħallu l-każijiet l-oħrajn kollha ta' car bombs pendenti qisu qatt ma ġara xejn. Maħem da mill-aħħar parti tal-mistoqsija ma tnaddijat għall-ewwel waħda. Irrid nagħmlu distinzjoni, naħseb hija distinzjoni importanti ħafna li ssir. Illi fi każijiet tal-bombi kellna l-aħħar wieħed kien fuq ċittadina normali. Normali fil-kuntest. Meta tqabbilha mal-fatt illi l-bqija l-oħrajn kienu allegatament kriminali. Hemmhekk tiġi tagħmel distinzjoni qawwija bejn. Hemmhekk il-mod ta' kif se affarijiet tiġi nbidlu. Meta jkollok każ ta' bombi u ta' wieħed każ diffiċli biex tinvestiga. Speċjalment bit-teknika tal-lum fejn inti tista' noqgħod 4 milibot nafas buttuna tal-mobile u noqgħod rex. Fil-kuntest, tista' verità hija, issa l-FBI daħlu għax ovvjament huma esperti fil-qasam tal-informatika u fatimna l kienu huma x'intarċċaw lill-allegati għattiela. Issa, aħna qatt m'għandniex u di ħafna nies jagħmlu l-iżball li jaħsbu illi il-Pulizija Maltija hija equipped daqs l-FBI Amerikana fejn tidħol teknika. Aħna m'għandniex database ta' fingerprints li għandhom l-Amerikani, ta' DNA li għandhom l-Amerikani, aħna qed nimdu affarijiet kollox bil-mod il-mod. In-nies jaħsbu illi jekk kien nfaqqu subajja, il-każ jiġi investigat. Jiena naħseb illi jekk kien għaddelit saħħi tnejn li pretendiet li tentella n-nies il-qorti. L-affarijiet ma jsirux hekk, l-affarijiet jieħdu ħafna żmien. Għandna delitti li għadhom mhux solvuti għaddew 50 sena, 60 sena. Ma jfissirx illi pulizija ma mhux xogħolhom, jfisser li pulizija ma kellhomx biżżejjed provi. Kien hemm każijiet u daqrajtu għax segwejt anke rapporti fil-gazzetti li pulizija kellhom suspetti qawwija f'persuni imma ma jkollhom provi neċessarji biżżejjed li da jwassal fil-qorti li jista' jkun hemm konvinzjoni ta' ħtija. Da inutli nissuspetta li Marka Milleri l-argument wettaq delitt X, Y, Z jekk m'għandux provi biżżejjed. Issa fil-kwistjoni tal-bombi ovvjament hija xi diffiċli iktar. Għax m'għandekx fingerprints, m'għandekx bullets, m'għandekx kif entry wounds, m'għandekx moviment. L-uniku ħaġa li tista' tagħmel hija tifhem il-psikoloġija ta' min wettaq delitt. Tipprova tasal għall-aħħar passi tal-vittma. Għall-aħħar movimenti tal-vittma. Fil-verità, dak li sar li wassal kif. Veri, waħda mill-affarijiet affaxxinatni fil-każ ta' Daphne kienet il-fatt illi persuna xud rab karozza bajda kontinwament fl-istess post. Xi kultant huma dettalji żgħar illi jagħmlu differenza f'każ. Jekk naqbes każ totalment differenti. L-Amerika wieħed mill-iktar serial killers, skużani, famużi kien David Berkowitz, li kien Son of Sam. Dan qabad minn ċitazzjoni qala għax ipparkja ħażin. U xatt induna bin-number plate u qabduhom naraw fuq il-post tax-xena. Dan huma affarijiet żgħar li they make or they break the case, technically. Issa, fuq l-ewwel mistoqsija, l-ewwel parti tal-mistoqsija kien fuq dan il-naw il-xulxin. Din l-spiral tal-violenza din ma bdix l-aħħar sena sentejn. Ila dejja mill-2012 żgur. Meta kellna diversi delitti li bdew minn attentat taqtil fi garax taħt l-art li by the way huwa post perfett fejn tista' taqdel f'Malta jkollok 7 garaxxijiet 4 soli taħt l-art kif tkun taf li tiġi hemm isfel, impossibbli. U mbagħad ovvjament l-aggressuri sfa maqtula mill persuna li joqtlu u minn hemm dejna ma twieti patti għal ieħor eċetera eċetera. U dan hu l-punt prinċipali tiegħi, il-kriminalità saret ħafna iktar sofistikata Malta minn kien qabel. Punt mir-romanz tiegħi stess dejt ngħid illi kemm huwa diffiċli sar xogħol il-pulizija. Meta għandek kriminali daqshekk sofistikati li qegħdin pass 3-4 qablek. Li aħna ma konniex nibdew jinbija. Aħna konna nkunu dejsu pari passu l-pulizija mal-kriminalità u nsolvuhom, issa nsolvuhom sena jew sentejn wara. Llum sar ħafna ta' sofistikati. Ovvjament, ma niskludix laqqas li forsi jista' jkollok min jgħidlek isma' li ngħid jagħmluna pjaċir. Għax daqt li naw xulxin għalina inqas ħasil. Imma da bħalma jgħid inta tara s-serp u jitfaċċa s-serp oħra. Mhix xi ħaġa illi inti
palma meta arrestaw fl-Isqallija, il-Totorina u Santa Paola, eccetera. Qabilhom, faċċawni ġodda. Issa, ir-rappreżentazzjoni tad-dinja tan-negozju fid-detective novels ma jqgħod kompliment uża. Dan huwa minnu wkoll għal Nex. X'inebbaħ dan iċ-ċiniżmu fil-kittiba ta' dan il-ġeneru u x'inebħu fik? Iċ-ċiniżmu jiġi minn ħafna affarijiet li tara madwarek. Iċ-ċiniżmu jiġi mill-fatt illi għandek dinja illi llum saret ma taħfilha ħadd. Iċ-ċiniżmu jiġi mill-fatt illi hawn ħafna ħażen. Issa mhux nitkellem fuq Malta biss in ġenerali. Ħażen jorbot ħafna mal-flus ukoll. Ma fajtar, ma flus huma minnew lid-dinja huma l-eruq ta' ħafna problemi. Problemi fil-negozju, problemi fil-wirt, problemi oħra. Kien ukoll il-fatt li aħna spiċċejna irbatna ħafna l-ħalla tagħna prinċipalment dal-pajjiż sar il-flus. Għana naħsbu li l-flus huma il-passaport li se jgħin nistgħu nridu bihom. Free pass. U xtaqt tkun ukoll metafora ta' situazzjoni tal-lum. Fejn naħsbu illi għax jiena għandi flus, allura jiena għandi l-leġitimità illi nistgħu nwettaq kull legalità tiġi f'moħħi. Aħna nafu li bil-flus tista' tixtri silenzju jekk trid. Bil-flus tista' tikkummissjona qattil. Jekk aħna naħsbu illi daqshekk diffiċli qed ngħixu f'utopja. Jekk jiena llum nista' mmur Sqallija, għandi 10,000 euro x'ninvesti, inqabbad qattil inġibu Malta, ngħidu isma' jiena tolli il-marka mill-lejl fuq stop. Ikun dal-post jiġu jikkummissjonati. Veri, mhux daqshekk diffiċli, issa eventually in-negozju mhux fis-sens ta' negozjanti, in-negozju fis-sens illi aħna nagħmlu a business transaction, transazzjoni. Għax hekk ħamur nixtri il-servizzi ta' qattil qed nagħmel negozju. Il-negozju hemmhekk huwa ħażin. Ħejn hemmhekk provajt impenġi xena reali. Tiġri u ġrat. Veri, wieħed mid-delitti li hemm f'Nex, prinċipalment huwa mnebbaħ minn delitt li kien seħħ bil-ikara xi 5 snin ilu. Rajt li qtil ġewwa Butterfly Bar bil-ikara. Dan affarijiet li jiġru, mhumiex affarijiet straordinari li aħna jista' maqtu għajna li jew aħna qed ngħixu vakum li ma jeżistux, affarijiet li jiġru. Ovvjament, la nikteb fuq il-crime, bil-forsi nikteb fuq il-ħażen. Umuru ħada flimkien, dajla ġej minn qabel kokaina ħażen, kien l-ewwel delitt storikament kien qisu dak huwa delitt ta' kokaina. Ġifieri ma ħoss illi qed impenġi qed inkun ċiniku iva. Naqbel. Ovvjament għax hekk inti qed tara l-istampa li qed tara f'ħajtek fil-verità trid tressaqha wkoll fil-kilba tiegħek. Tajjeb, issa Mark hawnhekk ġibtilna sensiela ta' kotba li b'xi mod jew ieħor influenzawk jew affettwawk. Għajdilna xi dwarhom. Mela, kienu sejt ġibti l-birja kollha ma impossibbli. Mela, hawnhekk għandi Enduring Love ta' Ian McEwan. Dak tip influenzan immens fis-sens, speċjalment l-ftuħ tiegħu. Hija premessa ħafna sempliċi fejn għandek hot air balloon li jaħrab u żewġ persuni jipprovaw jisalvaw il-persuna li hemm ġe fiha. U minn hekk timbet storja dwar ossessjoni, hija xi ħaġa fenomenali. Hawnhekk għandi Cormac McCarthy, The Road, dawk ktieb favorit tiegħi għal dejjem ta' dejjem għammen naħseb. Huwa ktieb li minkejli minn ġenitur hija ktieb dwar missier Wiben illi qegħdin fl-Amerika post-apokaliptika u tara ovvjament mhux easy reading, imma huwa maġiku ħafna li hemm kelma. Dan huwa il-Kani Terrakotta, witmi ħafna li għandi tiegħu Andrea Camilleri. Hija storja ta' mħabba minn suġa fuq 60 sena, imma hija storja polizjeska wkoll. Għal min ma jarx forsi dan huwa minnu ħolq il-Kommissarju Montalban u huwa wkoll mill-ikbar influenzi tiegħi fuq il-karattru tiegħi Gallo. Hawnhekk għandi wieħed ieħor importanti ħafna għalija wkoll li huwa In Cold Blood ta' Truman Capote. Dan huwa dwar Truman Capote li mar intervista żewġ qattiela li qatlu familja sħiħa fl-Amerika fil-ħamsinijiet u dwar il-faxxinu ta' Truman Capote lejn
wieħed minn qattila infushom meta kien imur intervistaħ uħoloq nil-ġabejn l-intervisti tiegħu ma' qattila flimkien mar-rakkont tad-delitti fihom infushom. Hawnhekk hawn iż-żewġ kodba l-oħra tiegħi wkoll li ġew qabelhom. Ġibthom għas sempliċi raġuni li biex wasalt għan-next ovvjament. Dak kienu il-pedamenti ta' qabel jew l-skaluni ta' qabel. Grat lehom, ovvjament jien dejjem ħoss nipprova nitjieb, imma ovvjament jirrappreżentaw dinjiet differenti, ovvjament kull darba nipprova nuri dinja differenti, imma ovvjament hemm l-iżvilupp tal-karattru li għadu għaddej. Għaw ukoll Station 11 ta' Emily St. John Mandel, dak li preċenti ħafna, ta' xi sentejn ilu, dwar ukoll jirrakkonta storja f'Amerika differenti, tibda fil-Kanada u l-Amerika, dwar grupp ta' teatrali li jibda jimxi madwar l-Amerika jipprova jaħrab minn dinja totalment differenti ħalla warajh. Hawnhekk hawn polizjesk ieħor l-influencer ħafna anke bħal Andrea Camilleri li huwa Taylor Rankin, Noughts and Crosses, li huwa l-ewwel fis-sensija ta' Rebus, illum wasalna 21 jiġri nista' nimmaġina kemm kien hemm imma kemm kien hemm minnhom. U ħallejt l-aħħar hija letteratura Maltija apposta. Huma tliet kotba totalment differenti minn xulxin. Dan huwa xejn xwis sabiħa, Stanjo, li nsellimlu, ħabib kbir tiegħi, ma kontx naf li nistema' bajżt, imma dan huwa ktieb li jogħġobni ħafna immensament għax tani l-idea kif tkun perspettiva minn karatteri differenti. U miktub bl-istil li jogħġob ħafna lili, l-istil tan-nies. Dak tip ieħor li ħareġ fl-istess żmien li huwa l-istess Strambi ta' Sara Samut ta' Manuel Sud, awtur li jiena nadurah, onestament ngħidha pubblikament din. Kelli xorti jallimni dis-sena, sena dis probablement. Da ħareġ fl-istess żmien ta' dak, jisu żmien tal-revival tal-xuxtar tal-letteratura Maltija fi bidu ta' snin 2000, ma' waqt għalli bellezza li kull min iħobb il-letteratura Maltija għandu jaqra. U dan, għan spiċċa bieħ, huwa Franz Weber, il-drammaturgu per eccellenza nasab għalija fil-letteratura Maltija, ironikamente li Mnarja Żmien Qtil, niftakar rajtu għax kellu t-tajt li Mnarja Żmien Qtil, maħadni fuq tri oħra. U anke għal-fatt illi huwa miktub Malti bir-qum, u l-fatt jiena Franz Weber naħseb kien l-iktar persuna li ressaqni lejn li naqra drammi, qabel ma kontx naqra drammi. Naħseb xaqġibt kod b'tar ġvira l-ġibt kodba kollha l-influenza, u naħseb kien ikonna problema enormi, probabilment. Ekku. Grazzi ħafna wasalna fit-tmiem intervista. Interessanti ħafna kollu l-kellek xi tajt. Aħna wasalna fit-tmiem episodju ieħor ta' Wiċċ in Wiċċ u narawkom il-ġimgħa d-dieħla biex niltaqgħu ma' awtur jew awtriċi oħra.